Ġieli smajt bil-kelma bilanċ tgħidli l-aħwa, ħirġa minn widnejja il-ħin kollu. U hawnhekk mhux qed nitkellem fuq xi tip ta' bilanċ illi trid tagħmel 8 sigħat xogħol, 8 sigħat tagħmel l-exercise u 8 sigħat torqod, xejn minn dan. Għandi good news kbira għalik. Studji jsibu bl-iktar mod ċar anke mill-World Health Organization illi aħna għandna bżonn madwar siegħa u nofs ta' exercise illi mhuwiex slow, mhuwiex jiġifieri passiġġata, però huwa exercise li fih qed tqaddem ġismek kollu. Jiena personalment nippreferi dawn is-siegħa u nofs fil-ġimgħa inqassamhom f'perjodi ta' nofsija kull darba. Mela pereżempju il-parir tiegħi ikun, ma nafx toċċ għalik ukoll, illi tagħmel nofsija exercise minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Għax meta inti qed tħaddem ġismek kollu, apparti mill-fatt li naturalment qed taħraq ix-xaħam u qed tanka tiżżid dak li jgħidulu bl-Ingliż toning, jiġifieri inti qed tidher aktar iffurmata u anke awtomatikament ġismek ħajjaħdem u ħajħossu aħjar, inti wkoll tkun qed tgħin ħafna lil moħħok. Kif? L-exercise qisu dik id-doża, dik it-terapija, dik il-mediċina illi ħajtik l-enerġija. Però fl-istess ħin ħajrilassak, ħajjnek torqod aħjar u tqum aħjar, ħajjnek tirraġuna aħjar, ħajjnek tiżvoga ma' ġismek stess, tajjeb minflok ma tiżvoga ma' xi ħajt jew ma' xi persuna oħra, jew ma' l-ikel, jew ma' l-alkoħol, jew ma' sigaretti. Fil-fatt mhuwiex sigriet, anzi huwa fatt magħruf illi anke f'terapiji biex neħilsu, biex anke aħna niddiljaw ma' ċertu addictions tajjeb illi l-exercise ħajjin biex anka jgħinna noħorġu minn daw l-addictions u minn daw l-affarijiet li jżommuna lura. Allura kif jgħidu bl-Ingliż, choose your addiction. Kemm hu aħjar niżvugaw fl-exercise milli niżvugaw f'xi vizzju miskut. Niltaqgħu.